Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-viżjoni tal-Gvern hija li l-Maltin ma jkollhomx għalfejn isefru biex igawdu spazji miftuħa ta' kwalità u huwa għalhekk li l-Gvern qed jaħdem biex jitrasforma aktar siti f'parks u żoni għall-familji. Hawnhekk ħabbar li dalwaqt jibda xogħol fil-White Rocks, f'Manul Island u Fort Campbell biex fi ftit xhur jibdew jitgawdew partijiet minnhom mill-pubbliku wara li jitnattfu. Intervistat minn Jean Paul Mifsud il-ħadd filgħodu, Dr. Abela qal li dawn il-proġetti huma parti minn bidla usa fil-mod kif il-pajjiż qed ifassal il-ġejjieni tiegħu fejn il-kwalità tal-ħajja titpoġġa fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet. Qal li dan jorbot direttament mal-Malta Vision 2050 li għandha miri ambizzjużi iżda meħtieġa biex pajjiżna jibqa' sostenibbli u joffri livell ta' ħajja aħjar. Qal ukoll li din il-ħidma tista' ssir għaliex pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha, frott politika konsistenti li l-Gvern adotta sa mill-2013 ibbażata fuq l-inċentiv u mhux il-kastik. Mistoqsi dwar l-isfida tat-traffiku u l-infrastruttura, il-Prim Ministru ħabbar li l-ġimgħa d-dieħla se jiġi inawgurat l-ewwel flyover fil-proġett tal-imsida li se jibda jintuża mill-pubbliku u jnaqqas il-konġestjoni fiż-żoni tal-madwar. Semma wkoll proġetti kbar oħra li saru bħal Kapara Junction u Century Link li qalu ma frott deċiżjonijiet kuraġużi meħuda biex jiġu indirizzati problemi li kienu ilhom is-snin jakkumulaw. Saħaq li proġett bħal tal-imsida qed isir kollu kemm hu minn kuntratturi Maltin u nota li kieku kien hemm amministrazzjoni nazzjonalista dan il-proġett ma sarx wara li biddel il-pożizzjoni tiegħu minn favur għal kontra. Il-Prim Ministru qal li soluzzjoni għat-traffiku hija sensiela ta' inċentivi li jaħdmu flimkien. F'dan il-kuntest semma trasport pubbliku fosthom dak bil-baħar u l-importanza li jiżdiedu ċertu frekwenzi u rotot. Qal li bħal fil-każ ta' trasport pubbliku b'xejn fuq l-art u fil-baħar, il-Gvern qed jaġixxi b'miżuri konkreti u gradwali li jagħmlu differenza reali fil-ħajja ta' kuljum tan-nies. F'kuntest usa Dr. Abela qal li Malta timxi kontra xejra li qed tidher f'ħafna pajjiżi Ewropej fejn l-enfasi qed tmur dejjem aktar fuq in-nefqa militari. Saħaq li l-prijorità ta' pajjiżna tibqa' l-investiment fis-soċjal, fil-pensjonijiet, fis-saħħa, fl-edukazzjoni u fit-tnaqqis fit-taxxi. Enfasizza li l-Ewropa għandha terġa' ssib l-identità soċjali tagħha u ma titħolx fi ġlieda l-armi li tpoġġi lil bniedem u l-umanità fit-tieni post. Dwar il-konflitt fil-Vant Nofsani il-Prim Ministru qal li Malta dejjem kienet vuċi favur il-paċi u d-diplomazija u qal li dak li qed jiġri fil-Palestina juri kemm huwa importanti li d-dinja tpoġġi l-umanità qabel l-interessi politiċi u ekonomiċi. Jiem il-bot mill-miliet il-Prim Ministru qal li fost dawk li se jqatta din il-ġurnata magħhom hemm persuni li qed jesperjenzaw is-solitudni u li se jattendu għall-ikla tal-Caritas. Sostna li kultant l-akbar differenza li tista' tagħmel hija li tkun hemm tisma' u turi solidarjetà ma' min jinsab waħdu.